Oh, damn. Yeah, it's not take CFB. No, sure, no. You're done egg, you don't want to do that. Oh, yeah. Oh, hello. Astra. Yes?
Thank you.
flimkien, viva San Pietru San Pawl! Grazzi mill-qalb tas-sagrifiċċji kbar. Ħafna drabi b'riskju kbir anke għal-ħajjithom. Mhux biss dawn il-jiem il-qolhom kull is-sena kollha. Grazzi mill-qalb. Ejjew issa nħallu li dan il-mument qed jiġi inkurunat hekk bil-barka solenni.
Il-barka lill-𝐒𝐮𝐝 ser jagħti l-kol kemm aħna lilna miġburin hawnhekk. Il-mulej lilna iberikna. Aħna importanti f'għajnejh u daqshekk ieħor importanti f'għajnejn xulxin. Ejjew issa nilqgħu il-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija fostna. Hekk nibdew bil-daqq tal-Antifona ħalli nonoraw ir-relikwi ta' San Pietru u San Pawl.
nitolbu. U Alla mill-leminija tiegħek wisnet lil San Pietru u miexi fuq il-baħar biex ma jeqgħetx. U ħelset l-Apostlu sieħu Pawlu għal 3 darbiet mill-arqa fil-ħina tiegħek ismana watina li għal-merti tagħhom it-tnejn naslu għal-glorja tiegħek. Inti tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ejju issa nifakru fil-benefatturi tagħna dawk li jagħmlu l-ġejjed magħna kemm ħajjejn kif ukoll dawk mejtejn. Missierna li l-Ħruġ jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Snem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u ibbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Għaddihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fil-paċi. Oh
nitolbu. U għadna li b'dan is-sagrament tal-għaxaq tal-intinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu l-klim u l-misteru tal-ġisem u l-tirtijek. Ek ninħossu fina blajla dak li rebħedilna fil-watijek. Inti li tgħix is-salta mal-dejjem ta' dejjem. Grazzi, Signor Allah. Grazzi, Signor Allah. Grazzi, Signor Allah. Gloria al mistero dell'Eterno e dello Spirito Santo. San Pietru u San Pawl itolbu għal